Issa inti tiltaqa' ma' ħafna żgħażagħ. Meta tiltaqa' magħhom dawn iż-żgħażagħ u anke fil-kuntest liberali li qed ngħixu fih. X'relazzjoni għandhom ma' sagrifiċċju u inti spiexna kif tipprova tqarrabhom lejn dan il-kunċett? Jew huwa kunċett li tibda titkellem dwaru għax kif tibda titkellem fuq ċaħda u dawn l-affarijiet spiex ta' tgerrixhom. Meta tkellem fuq sagrifiċċju għandi dur randan. ċoħt jaqbadni ħafna daħ. Dis-sena jien kont ma' tfal, għandna skola Sant'Agta, u dis-sena mexxejt ras ir-randam ġol iskola ma' tfal. Ta' tfal żgħar, sewwa, ġifieri primarja. U għettilhom x'inhu r-randan? U l ħaġa li jgħidu lek it-tfal hija sagrifiċċju fader. Jiena hekk xi ħadd jgħid li l-ewwel aim ta' xi ħaġa sagrifiċċju. Tgħidu thank you very much, keep it for you. Ġifieri aħna l-aim ma mhuwiex is-sagrifiċċju, għattum kien. L-aim irid ikun xi ħaġa oħra. Issa kien għandek koppja li jinħabbu, irridu jiżżewġu, jafu li għandhom bżonn jixtru dar sura ta' nies, imma dik id-dar timplika li jirranġawa, inatfuwa, jizbawa, jissagrifikaw għax biċċa mill-paga tittoħroġ għal ġollon. Ġifieri jekk inti ħanibdew minn dan mingħajr ma nitilfu lejm għalfejn qed nagħmilha din ħaġa, l-istess, ġifieri jekk ħan nistudja, mela jiena ma nibdix tgħidli kemm ħaddum tistudja, kemm ħadd tagħmel, kemm l-ewwel ħanejt jiena nixtieq insir qassis, jiena nixtieq insir tabib, l-ewwel tibda minn x'imkien. Issa, jekk jiena nixtieq insir tabib tfisser li għandi 6 snin li ġejjin, jiena rrid nistudja, irrid naqta' ċertu ħruġ, irrid nagħmel ċertu affarijiet biex insir tabib fi din id-dbatija l-istess kellna fuq ġim, fejn kemm hawn nies illum imorru ġo ġim. Jagħmlu tajjeb, fis-sens, imma dik tfisser li inti titbati. Titħossok muġuħ, m'għandekx xab titmur, kull min jagħmel sports, jana nammira ħafna forsi minni sportiv, imma min jagħmel sport, irid disċiplina magħha, ma nistax nagħmel sports illum għandi jabti timmur, nagħmel ġirja u għada u pitada ma nagħmilix, ġifieri meta nitkellmu fuq sagrifiċċju irid ikun dejjem fil-kuntest ta' realtà ta' aim ikbar. Jisu koppja li qed jiddeċidu jkollhom tarbija, qed jagħmlu sagrifiċċju, għandha 9 xhur pregnant. Jagħmlu l-ewwel żmien tibkita jitqumu bil-lejl, imma lejn ma kienx li jkollhom dan l-istorbju kollu, lejn hija li jkollhom it-tfal. Issa magħha din biex ikollok it-tfal titħallas dan il-prezz. U jien nemmen li fil-ħajja nisranija sagrifiċċju biex tħobb, x'ultimate li ħajja nisranija aħna nkunu ġġudikati fuq l-imħabba. Ġi meta jiena nuħu dan il-punt jgħid San Ġwan tas-Salib, imma jiena verament nemmina ċuri Alla li mhux ħajġġudikani kemm għamilt qudies u jekk jiena x'qassejs jew minix, Alla ħajġġudikani fuq kemm inħobb. Ġifieri jiena fil-ħajja tiegħi dak li qed nagħmel, għax nisa nibni dak kollu biex nibni l-ego tiegħi. Biex jiena nonfoħ lili nnifsi, ġifieri kemm għamil ġid, kemm jiena importanti, jekk jiena fil-fatt fil-qalba tal-fidi nisranija u l-misteru tal-għejt. Li inti l-misteru tal-għejt fisser biex tasal għal-qawmien bil-fors taddim il-mewt. That's the passage. Biex xi ħaġa tikber, San Pawl jitkellem fuq il-mewt bħala żerrija, meta jgħidulu kif ħanqumu aħna x'ġisem ħajkonna meta nqumu. Tifhem? U San Pawl jgħidhom isma' sabiħ, aħna mhux ħanqumu b'dan il-ġisem li ħajindifen, dak isu żerrija. Meta tiżra żerrija fl-art, inti tiżra żerrija tordoma, toqtola, dak li joħroġ minn dik iż-żerrija ħajkun għal kollox differenti miż-żerrija, anke jekk twilet miż-żerrija. ħatoħroġ fjura, ħatoħroġ siġra, ħatoħroġ xi ħaġa oħra.